L-inizjattiva ta' Roberta Metsola meta niżlet f'Iżrael f'nofs il-konflitt fil-Vant Nofsani spiċċat tefed f'baħar tankwiet lill President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Dan wara li grupp ta' membri parlamentari Ewropej mill-grupp tal-ħodor issa mistennija jresqu vot ta' sfiduċja von der Leyen għall-aġir tagħha u ta' Metsola fl-aħħar ġimgħat. Metsola għad għandha mistoqsijiet kbar imdentlin fuq rasa wkoll u għadha tiġi kritikata bl-aħrax għall-inizjattiva u l-aġir tagħha meta tat biss l-appoġġ lin-naħa Iżraeljana li bl-attakki tal-qawwiet militari tagħha għadhom qed jinqatlu eluf ta' persuni ċivili f'Gaza. Rapporti f'siti awtorevoli bħal Politico nnotaw kif Metsola għatfet ar-rasa u meta żaret Iżrael ma ppreżentax il-pożizzjoni sħiħa tal-Unjoni Ewropea Magħquda iżda fitxet biss is-soundbites u r-ritratti għal kampanja personali tagħha. Saħansitra l-Awtorità Palestinjana akkużat lil Metsola b'double standards fejn tidħol il-ħajja tal-bniedem. Is-sentiment kien li fil-waqt li l-attakki tal-Ħamas kienu kundannabbli il-poplu Palestinjan ma kellux jintefa' fl-istess keffa mal-grupp Ħamas kif sar meta Metsola nnifisha f'isem l-istituzzjonijiet Ewropej kif fil-fatt għamlet anke jekk ma kellix il-barka biex tagħmel dan. Dan wassal biex issa l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qed tafaċċja possibilment vot ta' sfiduċja fil-Parlament Ewropew. Dwar l-aġir ta' Metsola l-Partit Nazzjonalista baqa' skomdu bil-kap Bernard Grech idur mal-lewża u fil-waqt li ma kritikax l-aġir tad-deputat tiegħu li ġab l-istmerrija ta' bosta qal li l-pożizzjoni li ħadet Metsola kienet opinjoni tagħha.